Il-qari huwa minn tieni ktieb ta' Samwell, kapitlu 9. Min irid isegwini fil-Bibja jista' ukoll faċilment jagħmel dan. Ikolli nagħti titlu lil dan il-kapitlu nsemmih David iħenn għal Mefiboset. Hija stampa tal-imħabba soda talla lejna. U David qal għad baqa' xi ħadd minn dar Sawl biex nagħmel ħniena miegħu minħabba Jonathan. U kien hemm minn dar Sawl għaddej jismu Siba. U x'kien sejħulu għand David, is-sultan qallu int Siba u wieġeb għaddej tiegħek. U qal is-sultan għad baqa' xi ħadd minn dar Sawl biex nagħmel miegħu l-ħniena talla. U Siba qal lis-sultan għad hemm iben ta' Jonathan, zopp minn riġlejh. U s-sultan qallu fejn hu? Siba wieġeb lis-sultan ara qiegħed f'dar Makir bin Amiel f'Lodebar. Imbagħad is-sultan David bat iġibu minn dar Makir minn Amiel minn Lodebar. Issa x'ħin Mefiboset bin Jonathan bin Sawl ġie għand David intefa' għal wiċċu u mil. U David qal Mefiboset. U wieġeb hawn hu l-qaddej tiegħek. U David qallu la tibżax għax jien tassew nagħmel ħniena minnek. Minħabba Jonathan missierek u nrodlok l-art kollha ta' missierek Sawl u tiekol il-ħobs fuq il-mejda tiegħi dejjem. U miel u qal x'inhu l-qaddej tiegħek biex intħares lejn kelb mejjed bħali. Imbagħad is-sultan sejjaħ lil Siba l-qaddej ta' Sawl u qallu jien tajt lil bin sidek kull ma kellu Sawl u daru. Int għalhekk u wliedek u l-qaddejja tiegħek taħdimlu l-art u ġġib il-prodotti biex bin sidek ikollu ikel x'jiekol. Iżda Mefiboset bin sidek jiekol dejjem fuq il-mejda miegħi, il-mejda tiegħi. Issa Siba kellu 15 tifel u 20 għaddej. Imbagħad għal Siba lis-sultan skont kull ma jordna sidi s-sultan lil qaddej tiegħu hekk jagħmel il-qaddej tiegħek. Hekk Mefiboset kiel fuq il-mejda ta' David bħal wieħed minn ulied is-sultan. U Mefiboset kellu tifel żgħir jismu Mika. U dak kollha li kienu jagħmlu f'dar Siba kienu għaddejja ta' Mefiboset. U hekk Mefiboset kien jammar Ġerusalem għax kien jikol dejjem fuq il-mejda tas-sultan. U kien zopp minn riġlejh it-tnejn. Ejja nitolbu. Mela darba ħafna snin ilu, qegħdin nitkellmu 3000 sena ilu, kien hemm sultan f'Iżrael jismu Sawl. Kien l-ewwel sultan tagħhom. U Sawl kien beda jgħir għal David u kien jikkaċċjah biex jipprova joqtlu. Imma qatt ma rnexxielu. Eventwalment kien Sawl l-aħwa illi qatel lilu nnifsu meta kien midrub waqt battalja kontra l-Filistin li tilfuha, battalja li wkoll swiet il-ħajja ta' ibnu Jonathan. Meta miet Sawl, f'Iżrael bdiet gwerra ċivili. Kellek dawk li huma lejali lejn Sawl jiġġieldu kontra David u l-allejati tiegħu. Ma' żmien David rebaħ fuq l-edewwa tiegħu u saru is-sultan f'Iżrael. X'għamel David bħala sultan? L-ewwel ħaġa ipproteġa lil poplu mill-edewwa tagħhom il-Filistin u rebħilhom. Allura Iżrael issa seta' jgħix fis-sigurtà. David ukoll rebaħ il-belt ta' Ġerusalem u għamel minn Ġerusalem il-belt kapitali ta' Iżrael.
U hemmhekk issa kellu il-palazz u l-amministrazzjoni tiegħu. U ġab ukoll l-arka tal-Patt u ġaba ġo Ġerusalemm. Għalkemm kien imħabbat u wieħed jista' jimmaġina kemm kien imħabbat bl-amministrazzjoni tal-pajjiż, David ma nesiex il-weda illi ħafna snin qabel kien għamel lil ħabibu Jonathan. Kien qallu, anzi kien ħalef David lil Jonathan, illi ma jwarrabx il-ħniena tiegħu minn daru, minn dar Jonathan, anke meta il-mulej jagħtih il-vittorja fuq l-edewwa tiegħu. Din kienet l-aħħar darba li David u Jonathan iltaqgħu ma' xulxin u David għamillu din il-weda. Għaddew snin. Però David ma nesiex. Il-bniedem Alla huwa bniedem li jiftakar il-wedi li jkun għamel. U saqsa qal qatt baqa' xi ħadd mid-dar ta' David biex nagħmel ħniena miegħu minħabba Jonathan, minħabba l-weda li kont għamilt il-Jonathan. Ma kienu jafu bħadd. Sawl u l-familja tiegħu kienet meqruda. Ġabu wieħed siba li fi żmienu kien wieħed mill-qaddejja ewlenin ta' Sawl. U saqsew l-siba, anzi David saqsi hemm xi ħadd mid-dar tas-Sultan Sawl biex jiena nagħmel jew nurih il-ħniena Alla miegħu. U dan siba qallu għad hemm wieħed iben Jonathan. U mill-ewwel dan, pum, zopp mir-riġlejh. L ħaġa li ġitu f'moħħu dwaru li huwa zopp. Imbagħad is-Sultan saqsa fejn hu qallu jinsab f'dar Makir bin Amiel f'Lodebar. Bil-mod. Fejn hi din Lodebar u x'qiegħed jagħmel hemm u għaliex qiegħed f'dar Makir dan ir-raġel. X'ġara eżatt? Mela meta Sawl kien qiegħed jiġġieled kontra l-Filistin f'dik il-gwerra li imbagħad tilef u miet u Jonathan ukoll, dan it-tifel tiegħu Mefiboset kien għadu żgħir, kellu 5 snin. Dik li kienet tieħu ħsiebu l-imredda, aħna sabaħja ngħidu l-anneni, meta ndunat x'ġara, qalet dan qiegħed fil-periklu. Kif qatlu lil Sawl, lil Jonathan, l-tfal l-oħra ta' Sawl, dan ħajjiġu għalih għax hu imissu li jsir issa sultan minn flok Sawl. Allura qabditu, refatu u telqet tiġri bih biex taħbih, biex tipproteġih. Imma tifel ta' 5 snin tista' ġorru għal numru qasir ta' ħin. Le? Għax tqil. U milli jidher din waqt li kienet mixja, waqgħet jew waqala minn idejja u ħadd isbita tant illi dan spiċċa jew kiser saqajh li nafu żgur illi fl-aħħar mill-aħħar dan spiċċa b'din id-diżabilità fiżika itsappab u baqa' jitsappab omru kollu. Marret bih f'din il-belt jew raħal jisima Lodebar li litteralment tfisser m'hemmx mera ġifieri merati ħadru, ġifieri iżjed kienet xari. Fuq in-naħa l-oħra tal-Ġordan, il-bot mill-qalba ta' Iżrael. Ovvjament marret hemmhekk, marret il-bot biex ma tagħtix flajn, ma marretx fiċ-ċentru tal-belt il-kbir, marret il-bot, Lodebar. Jiena ħobb nimmaġina dal-belt jew insemmih ħall xejn. Aħna ngħidu ħall Kirkop, jew ħall Balzan, jew ħall Għaxa, probabbilment għax sabiħ jaxqek ir-raħal u ħall Għaxa jew ħall Luqa għax kien hemm is-siġar tal-luq. Imma dan f'din il-belt ma kien hemm xejn. Ħall xejn. U bagħtu għalih. Ġabu l-Mefiboset quddiem David u tistgħu timmaġinaw kif kien imwerwer dan. Imwerwer. Għaliex baħt għalija s-sultan? Dan ħajoqtonni biex jeħles minni. Imma David laqgħu b'akkoljenza li ma bħala.
biħniena kbira. Għallu la tibżax, l-ewwel kelma li għallu. Tista' tirrilassa, tibżax. Il-ħsibiet tiegħi għalik huma ħsibiet tajbin, mhumiex ħsibiet ħażina. La tibżax. Għax jien tassew nagħmel ħniena minnek minħabba Jonathan, missierek. Ma nafikx, ma kontx nafek, issa nafek. U minħabba missierek Jonathan, jien ħanamel ħniena miegħek. Ħanurik imħabba, ħanurik tjieba, grazzja. U x'qallu li ħajatih? Żewġ affarijiet. Inrodlok l-art kollha li missierek Sawl, propjament in-nannu Sawl. Ġifieri l-artijiet kollha li Sawl kien tilef issa saru ta' dan Mefiboset. U tikol il-ħobs fuq il-mejda tiegħi. It-tieni privileġġ kbir. Ħanajdlek biex tiġi u tippranza magħna. Aw, fuq il-mejda tas-sultan. U Mefiboset wieġbu x'inhu l-qaddej tiegħek biex int ħares lejn kelb mejjed bħali. Kien jaf li huma jistħoqlux. Assolutament. David qabbad lil Siba li kien fi żmienu l-qaddej ta' Sawl u qallu isma' int u l-ħafna tfal li għandek u l-ħafna qaddejja li għandek issa tridu taħdmu tamministraw il-proprjetà u l-eliqi kollha li kellu Sawl li Sawl kien tilef. Dawk issa kollha ta' Mefiboset. Intom qaddejja tiegħu biex tieħdu ħsieb tipproduċu ir-raba u tagħmlu l-frott biex Mefiboset ikollu bl-abbundanza. Imma xorta waħda għalkemm Mefiboset issa ħajkun raġel sinjurun u ħajkun miegħi fil-palazz jiekol fuq il-mejda miegħi. Mela innotaw kif dan li kien jgħix fl-Lodebar issa nġab Ġerusalem u biex taħxaq jiekol fil-palazz tas-sultan fuq il-mejda tas-sultan. Se nieħdu minn din l-istorja. L-iskrittura Pawlu jgħidilna li l-ħwejjeġ li nkitbu qabel inkitbu għalina biex nitalmu minnhom għall-istruzzjoni tagħna. Sabiex nipperseveraw fil-fidi, sabiex nkunu nkoraġġiti u sabiex ikonna tama. Mela nistaqsi minn din l-istorja, x'inhu it-tema ewlenija tagħha? Insa l-ftit l-irqaqat. Kikollok taħseb x'kienet il-ħaġa illi ħarġet tispikka minn din l-istorja kollha. Kelma waħda, il-ħniena, jew l-imħabba, jew il-grazzja, jew il-ġenerożità għajdela li trid. Mela, vers 1, David qed isaqsi, għad baqa' xi ħadd minn dar Sawl biex nagħmel ħniena miegħu waħda. Vers 3, jerġa' s-sultan isaqsi, għad baqa' xi ħadd minn dar Sawl biex nagħmel miegħu il-ħniena tal-Alla t-tieni darba. Vers 7, u David qallu la tibżax għax jien tassew nagħmel ħniena minnek. Ir-repetizzjoni tindikalek li dan u il-qalba din hija l-istorja prinċipali ta' din il-ġrajja. Il-kelma hawnhekk tradotta ħniena hija kelma importanti ħafna fil-lsien ludi hija kelma li smajnija kemm il-darba minn fuq din il-pulptu il-ħased. Bl-Ingliż hija tradotta loving kindness, steadfast love, grace, mercy, faithfulness, goodness. Ta' għaliex tant kliem jippruvaw jitraduċi l-istess kelma. Għax hija tant kelma rikka illi l-ebda kelma bl-Ingliż jew bil-Malti ma tiġbor fija is-sustanza kollha tal-kelma ħased. Għax fija żewġ elementi ewlenin. Għandek fuq naħa il-ħsieb tal-imħabba, it-tjieba, l-ħniena, l-grazzja, il-ħlewwa, dak parti mit-tifsira tagħha. Però mbagħad dan il-kunċett huwa miżewweġ mal-fedeltà, mas-sodezza
illi mhix hija mħabba hekk frivola ta' ftit ħin, imma mħabba bbażata fuq prinċipju, imħabba li tibqa' tippersevera ma' żminijiet. Imħabba u fedeltà, imħabba soda, imħabba fidila li tibqa'. U din l-istorja li qrajna u li smajna pinġi qudiemna stampa ħajja tat-tifsira tal-kelma ħesed. 5 punti li nixtieqkom tinnutaw, 5 veritajiet dwar il-ħesed u x'tip ta' mħabba jedin. L-ewwel nett hija mħabba li tieħu l-inizjattiva fis-sens illi ma kienx Mefiboset illi mar u talab pjaċir mingħand is-sultan, mhux hu fitxu, u kien moħbi x'imkien fħal xejn. Imma kien David li fitxu u sabu u wera tant ġenerożità miegħu. Illi ma kienx għal David, Mefiboset kien jibqa' jgħix il-bqija ta' omru f'Lodebar, minsi, maħrub, il-bot mis-sultan. L-ewwel nett mela hija l-inizjattiva, imħabba li tfittexi biex tagħmel il-ġid. It-tieni ħaġa li ninnotaw hi li hija mħabba li mhix mistħoqqa. Bir-raġun Mefiboset qal minnu l-għaddejt jekk biex inti tagħti każ il dan il-kelb mejjed. Kien jaf illi huma kien jistħoqlu xejn mingħand is-Sultan David. Infatti, peress li Mefiboset kien bidritt jieħu s-saltna mingħand nannuh Sawl, għal David is-Sultan Mefiboset kien ifisser teddida għas-saltna tiegħu. U minflok ma għamillu kif kienu jagħmlu dak iż-żmien tajru l-irjus, jeħles minnu jeliminaħ, David minflok laqgħu u daħlu fil-palazz tiegħu. L-inizjattiva hija mħabba li mhix mistħoqqa u t-tielet hija imħabba imsejsa fuq patt. Hawnhekk tidħol l-element ta' lealtà li semmejna. Patt. David kien ta' kelma lil ħabibu Jonathan. Kien ta' kelma. U minħabba dil-weda li jagħmillu, David issa ried illi iwettaq dak li kien wiegħed. Kien għadda żmien forsi seta' jgħid isma' ħi, dan ilu ma nafx ta' ilu ħafna snin u nsejtu ma niftakarx eżatt konna għadna. Jew seta' qal isma' jiena s-sultan imħabbat b'ħafna affarijiet mista noqgħod infittex jew jekk forsi hemm xi qarib ta' David jew ta' Sawl jew ta' Jonathan li għandhom bżonn għajnuna kridu jfittxuni jien mista ngħidilhom le, imma le ta' peress li ju kien ta' kelma kienu li ħal inizjattiva ma rifittex biex jara jekk hemm xi ħadd illi għandu bżonn l-għajnuna. U tinnotaw illi vera Mefiboset ma kienx jixraqlu, imma riċieva dik it-tjieba kollha mingħand is-Sultan David għajdu inti minħabba Jonathan. Sforz li mħabba li David kellu lejn ħabibu Jonathan u sforz il-kelma li kien taħ avolja Mefiboset ma kien jixraqlu xejn, minħabba Jonathan ferra fuqu dik it-tjieba u dik il-ħina kollha. Tfakkarkom f'xi ħaġa din. Hija wkoll imħabba ġeneruża. Mhux jagħtih bil-ftit, imma bl-abbundanza. Kien ikun biżżejjed kieku David ma għamillu xejn ħsara ħallih bi kwietu jgħix hemmhekk f'Lodebar, bekk biss kien ikun wettaq il-weda tiegħu ma' Jonathan. Ħallih jgħix biex biżżejjed. Imma le David għamel bil-wisq aktar milli kien id-dover tiegħu li jagħmel. L-għonet David irrestawralu il-ġid kollu li kellu nannuh. Tista' timmaġinaw Sawl, is-sultan kemm kellu weli u proprjetajiet. Dak kien tilifhom wara li tilef il-gwerra, wara li David rebaħ mbagħad fuq l-Iżraeliti l-oħra. F'daqqa waħda minn raġel fqir, taj li deqgħet tivvinta int li kien
fqir Mefiboset, iva kien fqir, għax laqas kellu dar tiegħu, dan kien jgħix fid-dar ta' ħadd ieħor. Għas dar ma kellu. Mela minn raġel fqir, dan f'daqqa waħda sar sinjurun. L-eliqi kollha, l-proprjetajiet kollha li kellu saw lista saru tiegħu bil-qaddejja b'kollox. Daqshekk hija kbira, daqshekk hija ġeneruża il-ħesed ta' David ma' Mefiboset. Imma mhux biss. Minn ħalxejn ġabu ġo Ġerusalem il-belt tas-sultan. U f'Ġerusalem mhux sempliċement taħ dar x'imkien, imma qallu le, inti ħadkun fil-palazz tiegħi. Imma jerġi' iktar minn hekk, inti se tkun wieħed mill-mistiedna permanenti fuq il-mejda tiegħi. Inti ħad tippranza magħna mat-tfal tiegħi, mal-maħbubin tiegħi, mal-aktar ħbieb tal-qalb, mal-uffiċjali tiegħi. Daqshekk hija kbira l-imħabba. Ma David ma staħax minnu, ma ddejjaqx minnu, ma staħax ukoll mid-diżabilità li kellu. Bħala sultan inti trid turi l-aħjar li għandek l-uffiċjali kbar meta jiġu xi ambaxxaturi fil-pajjiż, imma le. Fost in-nies prominenti li kellu David kien hemm dan ir-raġel b'diżabilità. Int ħadkun wieħed mill-familja tiegħi. Iva ngħid kif jgħid beda jqisu bħal wieħed minn uliedu. Bħal wieħed minn uliedu. Hekk tgħid l-Iskrittura illi hu kien jiekol u kien bħal wieħed mit-tfal tiegħu. Araw minn bniedem totalment abbandonat mitluf x'imkien, daqqa waħda jispiċċa sinjur u iben is-sultan. L-aħħar ħaġa li rrid ngħid hija imħabba li tieħu l-inizjattiva li mhix mistħoqqa li hija imsejsa fuq patt li hija ġeneruża ħafna u hija wkoll imħabba dejjiema, imħabba li tibqa'. Kien ikun biżżejjed kieku David laqa lil dan Mefiboset u għamel 20 minuta miegħu hekk kif jagħmlu dawn il-kbarat li jagħtuk appuntament u tmur u inti kien ikun biżżejjed. Forsi kienet tkun xi ħaġa aħjar kieku laqgħu għal ċena darba. Mhux hekk ara xunur li jiena mort niekol fuq il-mejda mas-sultan. Imma lele David qallu insista illi dan Mefiboset ikun dejjem darbtejn naqrawha, 3 darbit naqrawha illi kien dejjem jiekol fuq il-mejda mas-sultan. Hija mħabba il-ħesed li tieħu l-inizjattiva imħabba li mhix mistħoqqa, hija msejsa fuq patt, hija ġeneruża, hija dejjema, hija imħabba li tibqa'. Taqblu miegħi jekk ngħid li din hija stampa sabiħa tal-imħabba tal-Alla lejna. L-ewwel nett min ħa l-inizjattiva? Aħna jew Alla? Min fittex lil min? Aħna fittixna lilu jew hu fittex lilna? Min għażel lil min? Aħna lilu jew hu lilna? U min kien illi meta konna għadna mitinbin miet għalina? U min kien meta konna mejtin fid-nubietna tagħna l-ħajja? Alla ħa l-inizjattiva l-aħwa. Hija l-imħabba tiegħu illi feċċitna u sabitna u salvatna u laqatna. F'dan qiegħda l-imħabba tal-Alla, tgħidilna l-Iskrittura. Mhux li aħna ħabbejna lil Alla. Mhux li aħna konna attrajenti f'għajnejh għax qegħdin inħobbuh u allura nġibet lejna. Le, mhux għax aħna ħabbejna lilu, imma għax hu ħabb lilna u bat il-libnu biex ikun il-mezz tal-maħfra tad-nubietna, l-propizjazzjoni għal-nubietna. U l-inizjattiva. Meta Alla bat il-libnu, anke meta aħna konna għadna dewwa tiegħu, kien qed juri l-imħabba tiegħu.
Ja mħabba mhix mistħoqla naturalment. Mhux tal-li ma ħabbejniex lil Alla. Anzi għal kontrarju, l-Bibja tajt Alla jirrikmanda l-imħabba tiegħu lilna, Alla juri l-imħabba tiegħu lilna, billi meta konna għadna midimbin. Mhix meta sirna qaddisin, jew meta indimna, jew meta sirna tajbin, imma meta konna għadna midimbin Kristu miet għalina. Mhux biss. Jikompli għajt meta konna edewa, konna rikonċiljati ma' Alla bil-mewt ta' ibnu. U għawnek titħol l-element tal-grazzja. Grazzja favur li mhux mistħoq. Aħna rċivejna imħabba li ma kienx jixraqilna, li ma kienx tagħna bidritt, li ma ħdimniex għalija. Rċivejna mħabba li Alla sawwa fuqna mill-ġenerosità tal-qalb tajba tiegħu. L-inizjattiva ħada u l-imħabba li rċivejna ma kienx mistħoqna minna u jew ukoll imsejsa fuq patt. Fuq patt. Waħda mill-benedizzjonijiet illi fl-aħħar tas-servizz sikwit ikunu mberkin binna, noħduha minn Ebrej kapitlu 13. Is-salla taslim li ġab lura mill-imwiet lil Sidna Ġesu, ir-raj il-kbir tan-naċ. Bid-dem ta' patt etern ifornikom kull ħaġa tajba ħalli tagħmlu r-rieda tiegħu u jagħmel fina dak li joġob lilu f'għajnejh permezz ta' Ġesu Kristu li lilu tkun il-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Żewġ punti żgħar nixtieq nislet minn dan il-vers. Jitkellem fuq il-dem tal-patt etern. Id-dem qed jirreferi għas-sagrifiċċju li Ġesu għamel fuq il-Kalvarju. Tajjeb? Imma il-mewt ta' Kristu fuq is-salib ma kienitx ejja ngħidu aċċidentali, jew ma kienitx xi ħaġa illi ġrat kombinazzjoni, jew ara xi traċedja Kristu miet fuq is-salib. Le. Id-dem tiegħu kien skont patt etern. Kien hemm ftehim, kien hemm patt. Patt li sar fl-eternità. Ma sarx magħna li ngħixu fi żmien, imma patt li sar qabel il-ħolqien tad-dinja. U min kienu l-partijiet f'dan il-patt? Kien il-missier u l-iben illi kien hemm f'dan il-patt bejniethom li l-missier jibgħat lill-iben fid-dinja. L-iben aċċetta li volontarjament jiġi biex jagħmel ir-rieda ta' missieru, kif naqraw ta' spiss fil-Vanġelu ta' Ġwanni. Imma ġejx minn innifsi, jiena ġej biex nagħtikom il-kelma tal-missier, jiena ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħu biex intemm xogħlu. Ġifieri dak li Ġesu għamel fuq is-salib, is-sakrifiċċju tiegħu, sar biftijejn bejn il-missier u l-iben. U għas-saħħa ta' dak il-patt Alla jista' ifornina b'dak kollu li hu tajjeb, kif għadna kemm rajna. Alla li jagħmel fina dak li joġbu femilu, kull ma qed jagħmel Alla fina, it-tjieba tiegħu li qed juri, il-barkiet kollha li tista' timmaġina li Alla qed jagħtina qed jagħtuna abbażi tal-patt li hu għamel ma' ibnu. Smajtuha il-frażi fl-aħħar fejn jgħid permezz ta' min? Ta' tjieba tagħna, permezz tal-merti tagħna, permezz ta' Marija, permezz ta' xi ħaġa oħra, permezz ta' Ġesu Kristu. Bħalma David qal lil Mefiboset, nagħmel il-ħniena tal-Alla miegħek minħabba Jonathan, aħna nistgħu ngħidu l-istess kliem. Alla juri ħniena magħna għax il-missier għamel patt ma' ibnu u dak il-patt iżommu. U sforz li mħabba li l-missier għandu lejn ibnu aħna nistgħu ngħidu minħabba Jonathan tagħna, minħabba Ġesu Kristu li miet għalina fuq is-salib, Alla juri ħniena magħna. Alla jieħu l-inizjattiva, mħabba mhix mistħoqqa, msejsa fuq patt u hija mħabba ġeneruża. Ġeneruża, imbierek ikun Alla, missier Sidna Ġesu Kristu, li barikna fi Kristu. B'kemm? B'4 barkiet, 3, 6, 5,
b'kull barka spiritwali fis-smawiet. Kull barka, immaġina il-barkiet kollha li għandek, li jażlek fih, li sejjaħlek, li ħafillek nubiedek, li ġustifikak, li tak l-Ispirtu Santu, li tak il-weda tal-ħajja ta' dejjem, u kull weda oħra li tista' timmaġina, kull barka oħra dak huma kollha mogħtija lilek. U by the way, innotaw berikna b'kull barka spiritwali f'min? Fi Kristu. Minħabba Jonathan qed nagħmellek qed nagħtik dan il-ħesed lilek, minħabba il-fedeltà tiegħi ma' ibni. Post ieħor fl-Iskrittura naqraw li Alla li u għani fil-ħniena. Mhux jitqammel għani, sinjur fil-ħniena Alla. Għall-imħabba kbira tiegħu li bija ħabna. Ukoll meta konna mejtin fid-nubiet tagħna l-ħajja flimkien ma' Kristu. Għajjimna flimkien u qedna flimkien fis-smawiet fi Kristu Ġesu. Qedna flimkien fis-smawiet. Tinnotaw il-progress. Mefiboset minn ħal xejn spiċċa fid-dar tas-sultan f'Ġerusalem. Aħna minn ġo Tebut l-aħwa, mejtin konna fid-nubietna. Għajjimna u poġġiena fl-ogħla smawiet ma' Kristu. Dik hija l-imħabba tal-Alla, dik hija l-ġenerożità tal-imħabba tal-Alla. U mhux biss, l-Iskrittura tkompli tgħid l-Ispirtu nnifsu jixed mal-Ispirtu tagħna li aħna u liet Alla. U jekk u liet, aħna werrieta tal-Alla u werrieta ma' Kristu. Kemm aħna sinjuri l-aħwa. Kemm aħna sinjuri. Alla li konna darba id-dewwa tiegħu mhux biss ħafrinna u għalinna samorru, ħafrinna għalinna sejjew. Intom ħatiklu miegħi fuq il-mejda kuljum. Intom uliedi, jiena nħobbkom. U għax intom uliedi, intom tirtu dak kollu li għandi jien. X'għandu Alla? X'għandu? L-univers. L-universu tal-Alla. U aħna werrieta tiegħu ma' Kristu ibnu. Taqsek kien ġenerus magħna Alla. U l-aħħar ħaġa li rrid ngħid hija li hija imħabba dejjiema, imħabba li tibqa'. Ġeremija fil-lamentazzjonijiet il-biki u per-raġun qed jibki għax il-poplu ta' Alla kien meħud fl-eżilju. Ma kien żmien sabiħ meta qed jikteb dan il-kliem. Dan irrid niftakar jgħid. Għal dan irrid nittama. I bi grazzja, i bil-ħesed tal-mulej, illi aħna ma ntemmejniex għal kollox. X'kienet ir-raġuni li Iżrael ma spiċċax bħal ma spiċċaw tant nazzjonijiet oħra li nqerdu kompletament? Għaliex? Minħabba il-grazzja, minħabba u hawnhekk jidħol l-element ta' grazzja li ma kienx jistħoqilhom ta' dawn in-nies għax huma kienu telquh lil Alla. Minħabba bi grazzja tal-mulej li aħna ma ntemmejniex għal kollox, għax il-ħniniet tiegħu ma jonqsu qatt. Jiġġeddu kull filgħodu. Kbira il-fedeltà tiegħek. Tinnotaw iż-żewġ elementi tal-ħesed, waħda il-fatt li Alla huwa ħanin. U l-fatt li Alla huwa wkoll fidil, Alla jżomm il-patt magħhom. Sbieħe meta jgħidlek li l-ħniniet tiegħu ma jonqsu qatt, il-ħniniet tiegħu jiġġeddu kull filgħodu. Għax kitab dal-kliem meta kien mudlam f'nofs tal-lejl Iżrael. Madankollu Ġeremija jgħid irrid niftakar. Alla hu fidil, Alla jħobbna. U għalkemm bħalissa id-dlam naf li ftit sigħat oħra ħatitla' x-xemx, daqshekk ieħor naf. Li fi żmien propizju Alla ħajjerġa' jiddi dawl wiċċu fuqna u jagħtina slim. Tiftakruh Salm 137 huwa salm litanija ta' barkiet li Alla ta' lill-Iżrael. U x'inhu ir-responsorjal għal kull barka li Alla jagħtihom? Għax roddu ħajl il-mulejja xu tajjeb għax il-ħesed tiegħu tibqa' għal dejjem, it-tjieba tiegħu, il-ħniena tiegħu, l-imħabba tiegħu, l-grazzja tiegħu, tibqa' għal dejjem, tirrepetija u tibqa' tirrepetija. Min jifridna mill-ħabba ta' Kristu jgħidilna t-Testament il-ġdid? Min jifridna mill-ħabba ta' Kristu? Xejn u ħadd. Ma jifridna
mill-imħabba ta' Alla li fi Kristu Ġesu sidna. Nistgħu niddependu fuqha l-imħabba ta' Alla għax hija imħabba fidila. Alla jżomm il-patt illi jagħmel ma' ibnu u jibqa' jżommna u jipperseverana sal-aħħar. Irrid ngħid avolja sakemm nibqgħu fuq din l-art nibqgħu insappu kif baqa' jagħmel Mefiboset. Minkejja d-diżabilitajiet spiritwali tagħna, minkejja kemm il-darba noffendu u niddiżappuntaw lis-sultan li tant ħabna, xorta waħda xejn u ħadd ma jista' jifridna mill-imħabba ta' Kristu li mħabba tal-lejja fi Kristu Ġesu. U inċidentalment irrid ngħid ukoll, David ma seta' jagħmillu xejn il-Mefiboset biex ifejqu mid-diżabilità tiegħu. Alla wedna li xi darba wkoll anke mid-diżabilità ta' dnub li għad jippersevra fina għadu inikkitna u għadu tant iweġġana u jweġġa lilu u koll għad jeħlisna minn dan il-ġisem ta' dnub u jagħtina ġisem glorjuż bħalma kien ta' Kristu. Dik hija l-imħabba tal-Alla hija mħabba illi Alla ħal inizjattiva mhix mistħoqqa minna msejsa fuq patt ġeneruża u mħabba li ma tintemx. Żewġ affarijiet oħra nixtieq ngħid u nieqfu. X'għandha tkun ir-rispons tagħna għal din l-imħabba manifesta tagħna lejna? L-ewwel nett il-gratitudni. Tajjeb. Li nitalmu nkunu grati. Ftakar, int ma kien jistħoqlok xejn għajr il-kundanna tagħna. Minflok Alla ħaffirlek u adottak biex tkun uliedu u tak wedi imprezzabbli. Mela li tkun grat. Imma wkoll illi tikkopja lil Alla fl-imħabba tiegħu, li timitaħ. L-istorja ta' David hija mudell għalina. Dan David li kien sultan wera din l-imħabba kbira ma' Mefiboset. U nistaqsi ma' għaliex kien daqshekk ġeneruż miegħu. Jista' jkun illi David kien daqshekk ġeneruż ma' Mefiboset għax hu kien japprezza kemm Alla kien ġeneruż u twajjeb miegħu. Ma naħsibx li David qatt nesa min kien, u kien it-tifel iż-żgħir ta' Ġessi. Iż-żgħir kienu jibgħatu ħjararnaġ fix-xari hemm x'imkien fil-Ġudea. Imma Alla taħ weda lil David. Qallu jien ħanamlek sultan. U minkejja dak kollu li għadda minnu, min jipprova joqtlu minn hawn, min jipprova jikkaċċjah minn hemm, Alla żomm il-weda miegħu u għamlu sultan. Il-ħesed tal-Alla li Alla l-imħabba tiegħu hija mħabba soda, mħabba fidila, mħabba li żomm kelmita. Kien David illi meta medita fuq dawn l-affarijiet u qal il-mulej raj tiegħi xejn ma jonqosni. Fl-aħħar tas-salm jgħid jien nammar f'dar il-mulej, anzi jgħid tassew it-tjieba u l-ħesed tiegħu, il-ħniena, it-tjieba u l-ħniena jiġu rajja l-jiem kollha ta' ħajti. U jien nammar f'dar il-mulej il-jiem kollha. Mix-xari tal-Ġudea għal palazz f'Ġerusalemm għad-dar tal-mulej għal dejjem. David kien jaf kemm riċieva mħabba minn Alla. Mhux ħaġa kbira mela naraw lilu issa jimita lil-mulej u jħobb bħalma kien maħbub u. Tiftakru l-ewwel rajtilkom dal-vers f'dan qiegħda l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax hu ħabna u bat il-libnu biex ikun il-mezz tal-maħfra ta' dnubietna. Imissa semaw il-vers ta' wara, speċi Ġwanni, issa nafu kemm ħabna Alla, u nafu li batilna lill-libnu, u nafu li ħal inizjattiva u. Issa fil-prattika x'se nagħmlu la darba nafu din l-imħabba. Maħbubin, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu li xulxin. Iwa jew le. Taraf kemm ħabbek Alla. Taraf li intu wkoll ma kont xejn, anzi kont għadu tal-Alla.
u Alla ġie ħabbatlek u ġabek għandu u ħafillek bietek u għamlek biex tkun wieħed minn uliedu. Ħobb bħalma ħabbek u ħobb. Ħobb fid-dar, ħobb fuq ix-xogħol, ħobb fil-knisja, jew forsi wkoll bħal David tajt bejni u bejn ruħek. Hemm xi ħadd li għandu bżonn l-għajnuna tiegħi. U aħseb ftit anke bħalissa. Jien jiġuni f'moħħi. It-tzijiet tiegħi, xjuħ, li jinni ma mmur nżurhom xhur. U tafu s-sena għamel l-ewwel darba li ħanitlgħu dex issa. Aħseb xi ħadd li għandu bżonn l-imħabba u wara kif tagħmel u ħobbu. Però nixtieq ngħid kelma tal-aħħar lilek jekk inti bħal Mefiboset għadek tgħix bħal xejn fil-faqar spiritwali, fl-oskurità, il-bot mis-sultan. Jekk illum tisma' it-taħbita fuq il-bieb ta' qalbek bħalma Mefiboset sema' t-taħbita fuq il-bieb dakinhar meta s-sultan sejjaħlu. Jekk illum inti tisma' it-taħbita u l-qaddej tas-sultan jgħidlek is-sultan iridek. Ħalli kollox. Mur. Tgħidli jien ma jistħoqlix. Ma jimpurtax. Laqqas jekk tgħidli inti kelb mejjed, is-sultan xorta ħejlqak. Tgħidli ma jien nibża għax jien għadnibt kontra Alla. Tibżax. Is-sultan ħajilqak. Tgħidli kif taf? Għax is-sultan għamel patt ma' ibnu. Il-patt kien li liben imut fuq is-salib, bit-patti għadnu bit tal-midinbi. Biex dak kollha li jemnu fih ma jintilfux, ma jkollhom il-maħfra u l-ħajja ta' dejjem. Hija oħti, jekk qed tisma' is-sejħa ta' Alla, wieġeb għaliha. Mur, il-mulej jilqak. Alla huwa ġenerus, Alla għandu qalb kbira u bideħ miftuħa jilqak u jgħidlek tibżax. Ejja, jħandik il-ġid, jħanaħfirlek, jien ħanoddottak bħala wieħed mit-tfal tiegħi. Amen.